Wara li l-Gvern ħabbar il-ftuħ tal-applikazzjonijiet taċ-ċertifikat tal-vaċċin, kienu diversi ħaddiema fis-settur turistiku li raw din l-aħbar bħala raġġ ta' dawl ieħor wara xhur ta' sfidi minħabba l-pandemija. Sean Gravina, xeff u sit ta' restorant fil-qalba taż-żona turistika f'San Ġiljan, qal li dan iċ-ċertifikat huwa essenzjali fit-triq il quddiem għal dan is-settur. Gravina tkellem ma' One News fejn sostna li għalkemm hemm bżonn il-kawtela sabiex noħorġu mir-realtà tal-pandemija, iċ-ċertifikat tal-vaċċin kien pasta ġgantu fid-direzzjoni tajba biex jgħin anki li ristoranti li jgawdu mhux biss bil-Maltin iżda anke bit-turisti li waqt il-btala jimlew il-ħawsla bit-turbija li joffru r-ristoranti Maltin. Biex insibu l-bilanċ bejn il-pandemija u t-turizmu naħseb dik kienet l-unika triq li kellna nieħdu. Huwa sostna li din ma kienx l-unika inizjattiva tal-Gvern li għenet fir-riġenerazzjoni ekonomika ta' Malta, fil-fatt huwa nnota kif il-vouchers taw se jkomplu jagħtu saħħa lill-konsumaturi u anke lin-negozji Maltin minħabba fekk huwa jinsab ottimist hekk kif dawn il-vouchers se jkunu jistgħu jintużaw minn nhar it-tnejn li ġej. Apparti minn hekk, Gravina spjega kif il-COVID wage supplement kienet dik li salvat eluf ta' ħaddiema milli jitilfu xogħolhom. Il-wage supplement da mhux qed ndagħti jgħidu kulħadd il-wage supplement salvja eluf ta' impjiegi, speċjalment fis-settur tiegħi. Mingħajr wage supplement naħseb l-istorja kienet tkun ħafna differenti. Jalla jiġi żmien fejn ma jkollniex bżonnu l-wage supplement. U kif qed nara jiena bil-vaccine passport u kif qed nimxu l-qudiem, importanti li nżommu l-bilanċ, il-bilanċ bej is-saħħa u l-bilanċ bej l-ekonomija. U jekk Alla jrid, naħseb jiena the light is at the end of the tunnel. Intant, aktar kmieni tlieta filgħodu, il-Prim Ministru Roberta Bela kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti fejn sostna li ċ-ċertifikat tal-vaċċin huwa prova ta' tmexxija b'saħħitha waqt żmien ta' kriżi, hekk kif dan seta' jsir biss wara li l-pajjiż ikun f'qagħda tajba ta' saħħa. Il-numri ta' bookings jidhru li huma pożittivi, dan għaliex il-turisti qed iħares lejn pajjiżna u qed jara pajjiż illi kellu management tajjeb tal-pandemija li s-sitwazzjoni mill-aspett mediku f'pajjiżna hija waħda tajba sforz is-sagrifiċċju kollettiv li għamilna bħala poplu ma iva nħares il-qudiem sens ta' ottimizmu u kuraġġ.